Gaetano kien ċajtir. Tħuli. Dejjem daħqan. Dgergir il-menti qatt. Kien bniedem ta' fidi kbira. Jitrasmetti madwaru ferħ ġenwin u arja ta' ottimizmu u pożittività. Li trid jew ma tridx kont tittieħed minnha. Dak kien Gejtu bil-valuri żbieħ tiegħu, valuri insara, imma mhux insara artifiċjali, imma insara il-veru profondi. U minnu tallimt ħafna mhux biss rigward il-mużika imma għal-ħajja futura tiegħi. Kemm li dan isegwi ċajtier imma li jagħmel ċertu devozzjoni u kien miġbur ħafna. Ma nafx hawn xi ħadd bħalu. Il-karattru li kellu kien sabiħ wis, dejjem daħqan. Qatt ma tara bil-burija u tgħidlu xi ħaġa jqabbel ilek. It-tokki tal-qniepen kienu l-aġenda għal poplu Malti matul iż-żmien. Iħabbrulu, ifakruh, idaħluh fl-atmosfera ta' niket ta' ferħ.